Opportunità li tmur taħdem barra minn pajjiżek. Dan huwa lan tal-Fiera l-Impjieg fl-Ewropa, il-European Job Fair, organizzata mill-Korporazzjoni għax-xogħol u t-taħriġ li tisi flimkien mal-EURES, il-Portal Ewropew dwar il-mobilità fix-xogħol. Is-Segretarju Parlamentari Ian Borch li inawgura din il-fiera tkellem dwar il-ġlieda kontra l-qatt fost iż-żgħażagħ billi tingħatalhom l-għajnuna neċessarja. U qal li fl-aħħar 10 xhur ingħataw 6 miljun euro permezz tal-Employment Aid Programme u Training Aid Framework. Is-Segretarju Parlamentari tkellem ukoll dwar l-allokazzjoni ta' 2 miljun euro għall-iżvilupp soċjo-ekonomiku f'Għawdex. U barra minn hekk 2 miljun euro mill-Fond Soċjali Ewropew mistennija jintużaw biex iktar minn 350 żagħżugħ bejn is-16 u l-25 sena jibbenefikaw mill-Youth Guarantee Pledge biex iż-żgħażagħ f'dawk l-etajiet ikomplu jistudjaw, jieħdu taħriġ jew isibu xogħol. Iċ-Chairman tal-ITC Alfred Grixti qal li l-EURES qed toffri kważi 1,300,000 post tax-xogħol fi 32 pajjiż fl-Ewropa. Huwa tajjeb il-żgħażagħ tagħna u l-ħaddiema tagħna jagħmlu esperjenza ta' xogħol 6 xhur, sena u nofs kemm iridu huma barra minn Malta. Meta tgħix barra titgħallem tfendi għal rasek hija u huwa forma oħra ta' empowerment. Preżenti għal ftuħ tal-fiera kien hemm numru ta' studenti mill-Lemcast li wrew l-interess tagħhom li jiksbu din l-esperjenza. Nikkonsidraħħa hija esperjenza tajba għalija l-futur tiegħi. Hawn xi post partikolari li jinteressa? Naħseb l-aktar għax tkun taf il-lingwi, naħseb it-Taljan hija l-aktar viċin biex titgħallem il-lingwi. Nixtieq kieku. Tikkunsidra ġi. Nikkonsidra jba xew. U qed tistudja? IT. Għal din il-fiera qed jattendu rappreżentanti tal-EURES mill-Iżvezja, l-Italja, ir-Repubblika Ċeka u l-Ġermanja. Our employers benefit if they cannot find suitable candidates in our country, so they can hire people from Malta or other countries. And of course it is a benefit for the job seekers if they cannot find a job in their own country or if they would like to gain international experience. Fost l-impjiegi li hemm bżonn issemmew professjonisti fl-informatika, l-inġinerija, il-kura tas-saħħa, ħaddiema fis-settur turistiku u tas-saħħa u żbuħija.